Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ħabbar li reġistru pubbliku sa jinqasam fit-tnejn, sezzjoni għall-atti ta' stat ċivili u oħra l-insinwi u r-riċerki fosthom dwar xiri ta' proprjetà. Ir-reġistri sa jitmexxew minn diretturi separati. Fost l-emendi proposti hemm dik li meta r-raġuni tal-mewt tkun sensittiva, din ma tiġix ippubblikata sabiex tipproteġi l-qraba tal-vittma. Issa jiddaħħal ukoll mekkaniżmu biex it-tfal jiġu reġistrati mill-ewwel fuq il-ġenituri bioloġiċi f'ċirkostanzi partikolari. Issa tingħata wkoll aktar flessibilità fl-għażla tal-kunjom, inkluż għall-koppji li żewġu qabel l-2021 u għal uliedhom. Fil-qasam tal-proprjetà tħabbar ukoll li l-insinwi sa jkunu jistgħu jsiru b'mod elettroniku. Tħabbar ukoll it-twaqqif ta' mekkaniżmu biex l-insinwa ssir fir-reġistru ta' fejn tkun tinsab il-proprjetà. Dan sabiex f'każijiet ta' bejħ ta' proprjetà li tinsab f'Malta u n-notar ikun Awċi jew viċi versa titħallas tariffa waħda u mhux aktar id-doppju. Il-Ministru Camilleri qal li dawn il-bidliet għandhom inaqsu l-burokrazija u l-ispejjeż u fuq kollox jagħtu aktar dinjità lil persuni. Lan aħħari huwa li ntejbu l-ħajja tan-nies. Lan aħħari huwa li anke jekk forsi ma noqtux eluf ta' persuni, il-ħajja tagħhom u xi drabi, speċjalment meta nidħlu l-att ta' twelid, eċetera, jista' persuna tieħdu 100 kalomrok u ħajbqa' jaffettwa kalomrok, naraw li dak l-effett ikun l-inqas possibbli. L-avukat tal-Aġenzija Identità Neil Harrison innota li l-emendi jindirizzaw is-suġġerimenti tal-operat tal-Aġenzija, tan-notara u l-pubbliku. Millum ir-realtajiet nbidlu u l-liġi mhux dejjem taħseb għal soluzzjoni għal problemi li dawn ir-realtajiet ġodda jistgħu joħolqu. U bekk ħassir mhux biss hija gwadan għall-operat tal-Aġenzija, però għall-klijenti tal-Aġenzija. L-emendi ġew approvati mill-Kabinett u sa jkunu qed jitresqu fil-Parlament.